Insellmilkom u nistedinkom għal 62 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-ġimgħa li għaddiet ħanna fis-sinagoga ta' Nazaret nisimgħu lil Ġesu jaqra dak il-kliem qawwi tal-profeta Iżajija. L-ispirtu tal-mulej fuqi għaxu ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil fqajrin. Rajna lil Ġesu jala il-ktieb tal-profeta u fil-waqt li man-nies ta' Nazaret iċċassajna fil-veru sens tal-kelma lejn il-persuna ta' Ġesu smajnieh idamdamna dik il-kelma qawwija, din il-kidba saħħet illum intom u tisimgħu. Ġesu mhux biss kien qed jagħti il-programm tal-missjoni tiegħu, tal-Ministeru Pubbliku kollu tiegħu li kellu jwasslu sas-salib, ma Ġesu fil-verità bil-qawwa tal-kelma tal-Alla li kienet qiegħda sseħħ fih kienet jippreżenta lilu nnifsu bħala il-Messija imwiegħed li ben Alla li kellu jiġi biex bl-opra tiegħu jifdililna il-bnedmin. Il-Vanġelu ta' dan il-ħadd ifakkarna fir-reazzjoni doppja tan-nies ta' Nazaret u forsi anki tagħna. Kien hemm min emmen f'Ġesu, kien hemm min illi bil-fidi avfeda lilu nnifsu lil Ġesu, tant illi staġbu bil-kliem mimli ħlewwa li kien ħireġ minn fommu. Għandna eku ta' tant nies illi matul 3 snin tal-Ministeru Pubbliku ta' Ġesu resqu lejh bil-fidi għax emmnu fih u rċevew minn għandu kelma ta' faraġ, kelma li setqithom fejqan fil-ġisem u ħelsien fl-ispirtu. Ma kien hemm min ukoll skandalizza ruħu, dan mhux bin Giuseppi. Ġesu fehem in-nuqqas ta' fidi tagħhom, fehem li huma xtaqgħuh jagħmel il-mirakli biex kważi kważi jagħmel xew bih innifsu. Jaslu saħansitra biex jaħduh ftar fl-irdum li fuq kien mibni r-raħal tagħhom biex jeħilsu minnu. Anki dan eku mhux biss tan-nuqqas ta' fidi li Ġesu kellu jaffronta fil-Ministeru Pubbliku tiegħu, imma anki eku ta' dak li kellu jtemm il-ħajja ta' Ġesu, ir-rifjut sas-salib. L-ispirtu tal-mulej fuqi għaxu ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil fqajrin. Aħna nistgħu nilqgħu din il-kelma qawwija ta' Ġesu, din il-preżenza ta' Ġesu f'ħajjitna. Jew nistgħu nirrifjutawh u l-fidi tagħna f'Ġesu nitfawha minn fuq l-irdum għal isfel. Kattar fina il-fidi mulej fik, int li jint l-uniku feddej u ħellis tagħna. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim.